Jgħidu xjuħ u jgħidu tfal ix-xahar ta' frar għadda u mar. U għalhekk aħna rġajna minna appuntament magħkom biex ngħidulkom fi frar l-aħbarijiet ewlenin li ġraw kemm lokali kif ukoll internazzjonali. X'kombinazzjoni bdejna x-xahar b'kontroversja. Kontroversja tal-gabbani tal-hot dogs jew l-stands tal-Monti li se jintremaw fil-qalba, fit-triq ordinanza fil-qalba tal-proġett ta' Renzo Piano. Ovvjament l-stands li swew 1000 euro kull stand moġbux il-Prim Ministru u allura dawn se jerġgħu isiru. U hemmhekk il-poplu jaqbel li dawn l-stands mhumiex adekwati għal dak il-post. Il-parti tal-kontroversja l-oħra hija il-post fejn se jintrama il-Monti. Imma isu fuq di ovvjament dak li hemm u il-Monti hemmhekk irid jintrama fit-triq ordinanza għax nistgħu ngħidu li dan huwa eżempju ta' iwettqu dak li wedu akkosta kollox. Arkitett fl-uffiċċju ta' Renzo Piano iddiskriva din il-biċċa xogħol tal-Monti imur fil-qalba ta' dan il-proġett bħala isek għamilt kejk u mbagħad bżaqt fuqu. U naħseb li għandu raġun 100%. Biex nibqgħu fuq l-istess argument, il-gabbani kien hemm avveniment ieħor li ġara fi frar meta gabbana ramat fi pjazza La Vallette fejn l-istatwa ta' La Vallette iżda ovvjament imbagħad tneħħiet minnu fih. L-attività li kellna f'dan ix-xahar li hija abbinata max-xahar ta' frar, attivitajiet li jiġru kull sena għandna il-Festa ta' San Pawl li dis-sena wkoll ġiet iċċelebrata għalkemm ir-rieħ u x-xita għamlu tagħhom iżda f'jum San Pawl ħareġ temp sabiħ u l-Pawlini Beltin għamlu festa sabiħa li ma bħala. F'dik l-istess ġimgħa ġi il-karnival li wkoll kellu dak nistgħu ngħidulu trabil ta' rieħ xita u li jaf joffri dan ix-xahar iżda meta ħareġ temp tajjeb f'dawk it-tliet ijiem id-dilettanti tal-karnival tawna livell għoli ta' sfin, livell għoli ta' kustumi u livell għoli ħafna ta' karrijiet. Dak il-weekend tal-karnival l-14 ta' frar kien jum San Valentino, jum il-maħbubin u dis-sena kien speċjali għal Maltin għax fuq copyright ta' siħibna Kurt il-lonċjajna film 50 sfumatura ta' Sinjur Gris. 50 Shades of Grey. Ġi il-lonċjat dak il-weekend fl-14 ta' frar dak il-lejl mingħajr tfal min jintrabat u min jinħall. William Manjon kien preżenti wkoll fl-aħbarijiet tax-xahar ta' frar għax iva sab il-garaxxijiet ta' dawk il-Benz li ilu iwiet. U l-garaxxijiet se jkunu jagħmlu parti mill-Carnival Village li inna noħolmu bih, inna nisimgħu bih, fl-aħħar hemm xi ħaġa li nistgħu ngħidula konkreta. Ovvjament huwa proġett kbir kif tistgħu taraw isek tħalt ġo Legoland, imma huwa proġett li se jwassal dawk id-dilettanti tal-karnival kif ukoll tal-Benz ikollhom post tagħhom. Ovvjament wieħed irid jara il-maintenance ta' dan il-post għax il-post huwa enormi jekk mhux sostenibbli jew le. Mix-xena lokali immorru għal dik internazzjonali ftaħna dan ix-xahar dak l-accident tal-ajruplan li ikkrexxa u ħalla diversi mejtin fosthom dak li kif qed taraw kien ġo dak il-van. Imut il-bniedem li tant ta' pjaċir in-nies. Michele Ferrero, 89 sena, il-bniedem li vvinta iċ-ċikulata Ferrero kif ukoll in-Nutella. Costa Concordia, Capitano Schettino, ġi fil-qorti tal-Italja weħel 16 il-sena ovvjament għal dik il-manuvra li l-koll niftakru li kien għamel li ħalla dak il-vapur imiss il-qiegħ. Kwistjoni wkoll internazzjonali li se nibqgħu qisu nisimgħuha kull xahar hija l-kwistjoni ta' l-ISIS. Dan ix-xahar
il-kwistjoni tal-ISIS rajna pilota mill-Ġordan jiġi prattikament maħruq. Ovvjament din hija teddida lejn mhux id-dinja kollha iżda teddida wkoll lejn l-umanità. Kien avveniment brutali li rajna u smajna ħafna dwaru u jorbot mal din kwistjoni tal-ISIS hemm il-kwistjoni tal-Libja wkoll. Iżda kif qalilna il-Prim Ministru m'hemm bżonn ninkwitaw għalissa m'hawnx teddid fuq Malta u jekk ikun hemm xi ħaġa ovvjament il-Prim Ministru se jgħidilna. Allura toqgħodux iċċemplu lili jew lin-newsroom, iċċemplu mkien għax il-Prim Ministru jiġri x'jiġri se jafżana. Kenna wkoll kwistjoni internazzjonali / Maltija, il-kwistjoni tal-Swiss Leaks li kien hemm evażjoni tat-taxxa f'xi kontijiet fil-bank ta' l-HSBC ġewwa l-Iżvizzera u 3 ismijiet 3 Maltin ħarġu li kellhom il-flus ġo dawn il-kontijiet iżda fuq dan ċert li se nibqgħu nisimgħu fix-xhur li ġejjin. Fl-aħħar Allelujja għandna is-off ieħor li se jirriplejsja lil is-off Cremona l-is-off Scicluna li għal dan l-aħħar xhur kienet iservi bħala l-assistent tal-is-off Cremona u l-is-off Scicluna issa ħa il-promotion. It-Times ikkwotat li l-is-off Scicluna huwa the person who will build bridges u nitolbu l-Alla li jibda mill-bridge bej Malta u Għawdex biex dil-kwistjoni naqtawa ukoll. L-annimal tax-xahar hija il-moża. Il-moża li deret fl-aħbarijiet kien hemm aċċident ġewwa l-Imsida fejn il-pulizija qabdu moża li ħarbet u fuq statistika li ħarġet il-mos fis-sena 2014 żdiedu 0.6%. L-oġġett tax-xahar laqqas temnu x'inhu l-oġġett tax-xahar jekk ittuni ftit sekondi ngħidilkom li l-oġġett tax-xahar huwa s-siġġu. Anzi mhux siġġu wieħed imma żewġ siġġijiet. Żewġ siġġijiet għalfejn? Għax il-qorti għatata li il-Partit Nazzjonalista ħaqqu żewġ siġġijiet oħra fil-Parlament wara li fl-elezzjoni kien hemm xi taħwida bil-voti. Iżda dawn Mr. Simon se nżommhom għandi għax il-Gvern appella minn din id-deċiżjoni u ovvjament sakemm jiġi l-appell isiru sentej oħra u nkunu wasanna għal elezzjoni li jmiss. Li għanna li x'fadlinna ġew. Fadlinna ngħidu il-kwotazzjoni tax-xahar, il-kwotazzjoni tax-xahar hija a day without laughter is a day wasted. Ġurnata mingħajr daħq hija ġurnata mitlufa. It-temp, imnalet fakkarni, grazzi ġew, it-temp kif qed taraw bħalissa niżla x-xita huwa temp tipiku ta' frar, offrinna ħafna riħ, frar offra riħ mhux ħażin, iżda l-kesħa bdiet tbatti iktar maħna risqin lejn ix-xahar ta' Marzu. Imma bħala xita iva, ix-xita qed tagħmel kważi il-ħin kollu. Dak kollox minn naħa tagħna ġew, inti taqtani biċċa. Ekku hekk. Issa roħos id-diesel. Id-diesel u l-petrol. Id-diesel u l-petrol raħsu għax-xahar ta' frar, se jorħsu għax-xahar ta' Marzu, April qed jilagħba, mhux hekk ġew. April qed jilagħba u Mejju mhux se jsir. Mhux se jsiru. Jekk tkun għaddiet l-elezzjoni xi jista' jsir jagħmel. Insomma, fuq il-petrol u d-diesel jgħaddu żmien u naraw. Aħna se nħallikom, jiena se nħallikom flimkien mal-cameraman u l-kru għax ix-xita qisu qed iżżid mhux ħażin. Nagħmel appuntament magħkom għax-xahar li ġej fejn tistgħu isseguna wkoll fuq il-Facebook page għas-sensiela li qed nagħmlu kull l-aħħar jum tax-xahar fejn natukom l-aħbarijiet tax-xahar li ikun għadda. Għax-xahar id-dieħel. Grazzi. Ejja ġewwa x'qabdet sew ix-xita. Ejja bda żarma.
issa jarawna x-xahar id-dieħel. Iktar jekk jiġu tal-ISIS jarawna.